Dak li smajna l-lum f'satin sħaħ minnaħa tal-kap tal-oppożizzjoni kien jiddispjaċini li jħu għalih ngħidulu hekk ma kien diskors negattiv ta' kap tal-oppożizzjoni li njora għal kollox il-budget li ġi ppreżentat u għar minn hekk kellu diskors waqtet minnhom blemħit ksenofobi fejn jipprova jagħti l-impressjoni u jipprova iġellet lil Maltin mal-barranin. Dak huwa diskors populista li faċli tagħmlu ma fil-verità tkun qed tiżra żerrija verament kera tal-mibeda għas-snin li ġejjin. Jiddispjaċini l-kap tal-oppożizzjoni ma sabx xejn biex jikkummenta dwar l-ikbar żieda f'40 sena li qatt tingħataw il-pensjonanti tagħna 7 euro fil-ġimgħa, ma sabx xejn biex jikkummenta dwar il-fatt li rġajna żidna il-lif tal-ħaddiema u l-ħaddiema tagħna mill-ġdid qegħdin jħallsu inqas taxxa u ħajrċievu tax refund, ma sabx il-ħin biex jikkummenta dwar l-ebda waħda mill-miżuri ambjentali li ħadna fosthom il-plastic ban, li huwa miżura ambjentali kbira u importanti ħafna li ħadbiddel wiċċ il-pajjiż bħal mija changeover dak li għandu x'jaqsam mal-karozzi għal zero low emissions, l-kap tal-oppożizzjoni f'sagħtejn li suppost kellu wieġeb il-diskors tal-budget wieġeb kollox li fil-budget.